L-Iskola Medika ta' Barts f'Għawdex se tkun biss ħolqa mill-proġett holistiku tal-Gvern għas-settur tas-saħħa. Proġett ambizzjuż li se jitwettaq fl-4 snin li ġejjin u li se jpoġġi l-pajjiżna fuq il-mappa globali bħala ċentru t'eċċellenza fis-servizzi mediċi. Il-Ministru għas-Saħħa Konrad Mizzi spjega l-viżjoni tal-Gvern f'dan ir-rigward. Permezz tal-viżjoni tal-Gvern, illum annunċajna wkoll li se noħorġu Public-Private Partnership, investiment tal-privat, ta' 200 miljun biex ikonna health hubs ġodda ġewwa Għawdex u ġewwa St. Luke's. Ġewwa Għawdex se nkunu qed nibnu sptar ġdid, sptar ta' 450 sodda, binja ġdida, binja moderna, binja tajba daqs u aħjar minn Mater Dei, li se tfisser li l-Awċin jistgħu jinqdew għas-servizzi kollha u l-ħtiġijiet tagħhom kollha ġewwa Għawdex. Is-Segretarju Parlamentari Chris Fearn elenka l-pjanijiet tal-Isptar San Luqa li kien tħalla fi stat ta' abbandun mill-amministrazzjoni preċedenti. Bejn Għawdex u Malta se jiżdiedu 500 sodda akuta ġdida. Magħhom se jkun hemm sodod tal-oqsma tal-ġerjatrija u r-riabilitazzjoni. Ħanibnu sptar ta' riabilitazzjoni ġdid ġewwa St. Luke's, ħanamlu wkoll sptar ta' ġerjatrija ġewwa Kering Grek u ħanamlu wkoll ċentru ta' dermatoloġija, ċentru tal-mart tal-ġilda ġewwa St. Luke's. Lil-hemm mis-servizz tas-saħħa dan l-investiment mistenni jkompli jsaħħaħ it-tkabbir ekonomiku li pajjiżna reġistra fl-aħħar xhur. Dan bil-ħolqien ta' aktar impjiegi u impjiegi ta' kwalità għal ħaddiema u l-professjonisti Maltin. Bejn Għawdex u St. Luke's se nkunu qed noħolqu 1200 impjieg ġdid fis-servizzi tas-saħħa, dak li għandu x'taqsam ma' nurses, dak li għandu x'taqsam ma' tobba, allied health practitioners, gradi amministrattivi u gradi wkoll manwali. U minkejja li s-servizz offrut f'pajjiżna se jkun qed jilħaq l-ogħla livelli madwar id-dinja, is-Segretarju Parlamentari Chris Fearn sostna li dan se jibqa' b'xejn għal kulħadd. Is-servizz tas-saħħa jibqa' għal Maltin b'xejn u mingħajr ħlas u l-ħaddiema tal-Gvern jibqgħu ħaddiema impjegati mal-Gvern bl-istess kundizzjonijiet ta' xogħol. Imma dan ifisser li llum is-servizz tas-saħħa ħanġibuh tas-seklu 21, nġibu l-isptarijiet kollha tagħna mill-inqas tajbin daqs Mater Dei, anzi jiena ngħid jkunu aħjar minn Mater Dei biex inkunu nistgħu nagħtu l-poplu Malti għawċi dak li xaqru fis-servizz tas-saħħa.